F'indirizz ċar quddiem il-mexxejja Ewropej, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li fl-istess waqt li għandu jkun hemm reżistenza biex il-pajjiżi tal-Balkani tal-Punent jissieħbu fl-Unjoni Ewropea qabel jilħqu għadd ta' kriterji, dawn l-istess pajjiżi għandhom jingħataw iċ-ċans li jibnu negozjati mal-Unjoni Ewropea. Il-Prim Ministru qal dan waqt summit li tisir għall-ewwel darba fi 15-il sena bejn il-pajjiżi Ewropej u l-pajjiżi tal-Balkani tal-Punent. Waqt is-summit fil-Bulgarija, Dr. Muscat saħaq għalfejn il-pajjiżi tal-Balkani tal-Punent bħas Serbja, l-Albanija, il-Montenegro u l-eks Repubblika Jugoslava tal-Maċedonja huma importanti għall-Unjoni Ewropea. Il-pajjiżi tal-Balkani tal-Punent li huma importanti għall-Unjoni Ewropea speċjalment minħabba raġunijiet ta' sigurtà, minħabba raġunijiet ta' fluss tal-migrazzjoni, minħabba illi huwa reġjun illi għamel ħafna snin stabbli. Il-Prim Ministru Malta qal li fil-waqt li dawn il-pajjiżi qed jibgħatu l-ħaddiema tagħhom f'pajjiżi Ewropej, inkluż f'Malta biex anki jikkontribwixxu fl-ekonomija tal-pajjiżi rispettivi, huwa importanti li l-istess pajjiżi jkabbru l-ekonomija tagħhom ħalli l-ħaddiema jsibu xogħol f'pajjiżhom stess. F'kumment il-mezzi tax-xandir, il-Prim Ministru semma wkoll żvilupp importanti dwar il-proġett tal-wind farms li għandha l-Ena Malta fil-Montenegro. Sal-aħħar ta' din is-sena għandu jiġi commissioned il-proġett li huwa l-ewwel proġett internazzjonali li l-Ena Malta minn kumpanija falluta għal kumpanija li llum hija qiegħda fuq saqajja u qed tinvesti f'pajjiżi oħra ħadd tkun qiegħda tagħmel internazzjonalment flimkien mal-partners tagħna Ċiniżi. Il-Prim Ministru Joseph Muscat kellu wkoll laqgħa bilaterali mal-President tal-Kummissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker. Muscat u Juncker tkellmu dwar il-ftehim tal-qafas finanzjarju Ewropew li bħalissa għaddejn diskussjonijiet dwaru. Fil-fatt dan il-qafas finanzjarju għandu lan li l-finanzjar tal-Unjoni Ewropea jkun aktar effettiv f'qafas regolatorju iktar sempliċi u bl-inqas burokrazija possibbli.